Ħassejt ħafna sħana matul ix-xahar li għadda taħt ix-xemx tiżreġ ta' Lulju, tinkwetax ma kontx waħdek. Dan hekk kif għal sena oħra jidher li t-temperaturi iktar ma jmur iktar qed jolew. Matul din is-sena f'Malta fix-xahar ta' Lulju kienet irreġistrata temperatura ogħla minn normal. Skont stqarrija li ħarġet mill-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, jidher li l-ogħla temperatura telet għal 39.6 gradi Celsius fid-9 ta' Lulju, bi sħana fil-jiem tal-istess ġimgħa ma battit xejn hekk kif il-gżira ġiet milquta minn mewġa ta' sħana. Minkejja sħana qawwija li laqtet ix-xahar, jumejn minn Lulju esperjenzaw temperaturi relattivament baxxi ta' 21 grad Celsius. Fl-istess waqt it-temperatura medja tal-baħar ukoll kienet grad ogħla minn norma, dan hekk kif laħqet 26.4 gradi Celsius. L-ammont ta' sħab f'dan l-istess xahar kien inqas mill-medja, b'riżultat li wassal biex Lulju kien iktar sħun mis-soltu u saħansitra iktar imdawwal. 368.3 ta' sigħat ta' xemx tikwi ġew irreġistrati matul ix-xahar, propju 4.2 ta' sigħat iktar minn norma. Il-medja ta' sigħat ta' xemx kuljum imkejla kienet ta' madwar 12 siegħa, filwaqt li iktar jum imdawwal kien nhar l-4 ta' Lulju bi 13.1 ta' sigħat ta' xemx. Madankollu minkejja l-qabża fit-temperaturi f'dan ix-xahar, Lulju ma kienx xahar niexef għal kollox, hekk kif 0.8 millimetru tax-xita kienet imkejla mill-Uffiċċju Meteoroloġiku. F'Lulju kien irreġistrat iktar riħ qawwi mis-soltu, hekk kif il-veloċità medja tar-riħ qabżet in-norma klimatika ta' 6.8 nodi, nodi. Fix-xahar ta' qabel is-sħana sajfija ma ħenniċ ċalina lanqas, hekk kif it-temperaturi kienu diġà ogħla ħafna fil-Gżejjer Maltin, bit-temperatura laħqet 37.8 gradi Celsius.